Dan huwa gvern li kien u baqa' viċin in-nies anke quddiem sfidi diffiċli. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għaddew id-deputati mexxejja tal-Partit Laburista Chris Fearn u Daniel Mikallef waqt l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista bit-tema Fiduċja f'pajjiżna. Id-Deputat Prim Ministru u deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Fearn qal il-Gvern Laburista baqa' dejjem viċin il-ħaddiem. Il-Gvern qeleb l-isfida tal-pandemija u issa waqt żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent, il-Gvern qed iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli u osserva kif bħalissa pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Il-pensjonijiet komplew jiżdiedu u ma kien hemm ebda taxxa ġdida jew żieda fit-taxxi hekk kif kien imħabbar fil-budget għas-sena d-dieħla. Chris Fearn sostna li qatt daqs illum ma ħassu gburi bil-Partit Laburista. Minħa l-oħra il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Gregg sar irrelevanti minħabba il-firda li hemm fih. B'kuntrast il-Partit Laburista huwa maqut kemm fi żminijiet feliċi u anke fi żminijiet ta' sfida. Huwa saħaq li l-Partit Laburista jibqa' rebbieħ jekk ikun maqut u issa li din laqda tkissirha l-arroganza. Sostna li l-Partit Laburista se jibqa' maqut u se jibqa' viċin in-nies. U ħaġa waħda biss tista' ssir, jista' jiġri biex ma nibqgħux mgħudin kif aħna llum. Jekk insiru arroganti lejn xulxin. Jekk ma nibqgħux nagħtu każ u nisimgħu lil kull wieħed u waħda minna mill-ikbar sal-ixkan wieħed. Jekk ma nibqgħux viċin in-nies, jekk ma nibqgħux nagħtu każ dak illi qed jgħidulna l-Laburisti sħabna. Chris Fearn irrimarka li r-rebħa elettorali għal Partit Laburista f'Marzu li għadda kienet grazzi għal ħidma tad-delegati Laburisti u sellem il-memorja tal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici u qal li l-partit jinsab daqshekk b'saħħtu illum il-ġurnata anke b'riżultat ta' tmexxija u l-prinċipji tiegħu. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef tkellem dwar ir-riformi li qed iwettaq Gvern Laburista xprunat mill-manifest elettorali Malta flimkien. Fost dawn huwa semma l-emendi fil-liġi li ġiet imħabbra din il-ġimgħa biex tipproteġi lilhom f'każ ta' komplikazzjonijiet fit-tqala. L-attiviżmu tagħkom li grazzi għalih ingħatajna l-fiduċja tan-nies dak li semmejt u ħafna aktar qed isir realtà. U għandkom tkunu kburin b'dan li dawk l-1000 proposta qed isiru 1000 kisba kif imwiegħed. Bl-enerġija tagħkom, bil-fiduċja tan-nies u b'saqajna mal-art ejja nkomplu naħdmu fiduċja f'pajjiżna għal aktar bidliet, għal aktar kisbiet u għal aktar riformi li jtejbu il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Id-deputat mexxej Daniel Mikallef tkellem ukoll dwar xi tfisser it-tema ta' din il-konferenza Fiduċja f'pajjiżna u sostna li l-fiduċja tiġi biż-żmien u bid-deċiżjonijiet li jittieħdu u semma id-deċiżjonijiet li ħaq u qed jieħu l-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela waqt il-pandemija u anke issa fi żminijiet ta' kriżi internazzjonali. Il-Perit Mikallef qal li l-fiduċja tfisser ukoll li l-ekonomija Maltija se tikber 9 darbiet iżjed mill-medja Ewropea. Sostna li mal-mejda tad-diskussjoni fil-fora internazzjonali pajjiżna għandu jwassal il-messaġġ favur il-paċi u l-għaqda. Waqt din l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista tkellmu wkoll il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista, il-Membru Parlamentari Ewropew Josjen Kutajjar, id-Deputat Parlamentari Naomi Kakija, kif ukoll Anthony Agius Decelis u Antoinette Chafaj. Fil-bidu ta' din l-ewwel sessjoni, il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard flimkien mal-Konferenza Ġenerali selmet il-memorja tal-eks Prim Ministru u mexxej Laburista Karmenu Mifsud Bonnici. Intant wara l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali, il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela u Martu Lidja ivvutaw fl-elezzjoni għal membri tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista.